Il-ħadd filgħodu il-kap eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei f'kummenti mal-Gazzetta di Malta Independent on Sunday iddikjara li sa mill-erba' tal-ġimgħa li għaddiet ma kienx hemm aktar pazjenti jistennew fil-kuriduri tal-isptar. Madankollu filmati li waslu Antwan News li nġibdu kmieni it-tnejn wara nofsinhar juru li r-realtà hija għal kollox differenti. Dawn il-filmati miġbuda ferja tu kuritur ħdejn id-Dipartiment tal-Emerġenza juru li bil-maqlub ta' dak li ddikjara l-kap eżekuttiv tal-Mater Dei fl-emerġenza għatem numru ta' pazjenti jistennew fuq l-istretchers fil-kurituri flimkien mal-qraba tagħhom. Fl-istess ħin familjari ta' persuna li qiegħda rikoverata fl-Isptar Mater Dei esprimew id-diżappunt tagħhom ma' One News għal kif il-qarib tagħhom inħareġ minn kamra f'sala partikolari u tpoġġa fuq stretcher f'kuritur. Mater Dei, bniedem qarib tagħna se jagħmel operazzjoni kbira għada jaqalaw minn ġar kamra u jħalluh ġa stretcher biex idaħlu pazjent ieħor. X'taħwitaw. Fiex nistgħu naslu iżjed. Hija ġifieri operazzjoni jitneħħewlu xi kilwa jaqalaw minn ġar kamra tiegħu jitfa' fuq stretcher biex tallaw pazjent ieħor. One News huwa infurmat li bil-kontra ta' dak li qal il-kap eżekuttiv ta' Mater Dei fil-lejl ta' bejn il-ħadd u tnejn kien hemm 17 il-pazjent ferja tu ħdejn id-Dipartiment tal-Emerġenza u 10 pazjenti oħra f'kuritur ieħor magħruf bħala l-Pediatric Corridor. Dan fl-istess ħin li l-pazjenti fi kmamar fl-isptar maħsuba biex suppost jilqgħu biss pazjent wieħed baqgħu jiżdiedu. Is-sena l-oħra biss kienu 7500 l-pazjenti li tħallew jistennew fil-kurituri tal-Isptar Mater Dei.